Aħjar minnek il-mexxejja Ewropej għaliex iċċelebraw magħna. Din kienet ir-reazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela għal mistoqsijiet mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech dwar stqarrija ministerjali li jagħmel l-erba' filgħaxija l-Prim Ministru nnifsu brabta mal-aħħar summit tal-Kunsill Ewropew li pparteċipa fih. Waqt il-mistoqsijiet li jagħmel Bernard Grech b'mod konvenjenti naqqas milli jirrikonoxxi ċ-ċelebrazzjoni mill-mexxejja Ewropea għal fatt li Malta kienet l-ewwel pajjiż Ewropew li laħaq l-immunità għal virus tal-COVID-19. B'reazzjoni għal dan, il-Prim Ministru Robert Abela wieġbu hekk. Semma diversi punti il-kap tal-Oppożizzjoni ma jsemmi xejn ta' tifħir fuq il-pjan ta' vaċċinazzjoni ta' pajjiżna kif mexa l-pjan ta' tilqim. Aħjar minnu l-mexxejja Ewropej għax iċċelebraw magħna. Mela jien mort f'Kunsill Ewropew. U kulħadd jiċċelebra s-suċċess ta' pajjiżna. Ma qal xejn fuq il-vaċċin. Jekk xejn, ftit tal-jimilu, Bernard Grech innifsu għamilha ċara li dwar il-fatt li Malta laħqet dan it-tragward tant importanti ftit jimpurtaħ. U li tilħaq l-ewwel. Mhux li tilħaq l-ewwel, issa qed nagħmlu xi telli. Fost iktar mistoqsijiet min-naħa tal-Oppożizzjoni, id-deputat Joe Ellis rid isir jaf kemm se tkun qed tagħti dożi tal-vaċċin Malta għal pajjiżi terzi li m'għandhomx aċċess għall-vaċċin. Din kienet it-tweġiba tal-Prim Ministru. Ejja ma nikkommettux dwar numri li għandu jagħti kull pajjiż lil barra l-Unjoni Ewropea. Mela jien naf sur President, jekk hux se jkollna bżonn nagħtu t-tielet doża fil-ġimgħat jew fix-xhur li ġejjin. Issa kellna l-iżvilupp illi tfal minn 12 sena l fuq jistgħu jibdew jitlaqmu. U ma rridx inkun egoist u min issa nkun egoist, imma irrid naraw wkoll sur President li l-ewwel jitlaqmu tfal tagħna u li jkollna biżżejjed għat-tielet doża. Waqt l-istqarrija ministerjali tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar diversi suġġetti li ġew trattati waqt is-summit tal-Kunsill Ewropew, fosthom il-pandemija, it-tibdil fil-klima, l-iżviluppi fil-Belarus u l-Mali, ir-Renju Unit u s-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani. Dr. Abela sostna li l-maġġoranza tad-diskussjoni kienet dwar il-pandemija, hekk kif spjega li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen spjegat l-aħħar żviluppi dwar ix-xiri tal-vaċċin mill-Kummissjoni Ewropea u l-produzzjoni tiegħu. Tenna li l-mexxejja qablu li għandu jibqa' jiġi sostnut ir-ritmu ta' vaċċinazzjoni madwar l-Ewropa filwaqt li sostnew il-bżonn li l-istati membri jibqgħu viġilanti u jibqgħu attenti għal varjanti ġodda. Dwar iċ-ċertifikat tal-vaċċin, il-Prim Ministru tenna li l-Kunsill għal ftehim li ntlaħaq bejn il-Koleġislaturi tal-Unjoni Ewropea. Bħala mexxejja qbilna li l-pass li jmiss biex niffaċilitaw il-moviment liberu fil-Unjoni Ewropea huwa li sa nofs Ġunju issir reviżjoni tar-rakkomandazzjoni tal-Kunsill dwar l-ivvjaġġar fl-Unjoni Ewropea. Dwar is-suġġett tat-tibdil fil-klima, il-Prim Ministru sostna li tkellem dwar iċ-ċirkostanzi ta' stati membri li huma gżejjer bħal fil-każ ta' Malta. Il-Prim Ministru tenna wkoll li ġiet milquha b'sodisfazzjon it-tiġdid tal-impenn tal-Istati Uniti fuq il-ftehim ta' Pariġi. Dwar il-Belarus, Dr. Abela tenna li l-Kunsill kundanna l-inżul sfurzat tat-titjira tar-Ryanair f'Minsk ftit tal-jimilu hekk kif ipperikolat is-sigurtà tal-avjazzjoni u waslet tal-arrest ta' ġurnalistu sieħba tiegħu. Sostna li l-mexxejja talbu għal ħelsien ta' dawn il-persuni. Fuq ir-Russja, Dr. Abela spjega li l-Kunsill Ewropew f'dibattitu strateġiku ikkundenna l-attivitajiet illegali u provokattivi tar-Russi kontra l-Unjoni Ewropea. F'diskussjoni dwar ir-relazzjonijiet mar-Renju Unit, Dr. Abela spjega li ġie milquh il-ftehim ta' dħul tal-kummerċ u l-kooperazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit. Bekk il-Prim Ministru enfasizza li dawn għandhom jiġu implementati b'mod effettiv. Fil-fatt dwar Brexit, il-Prim Ministru nnota li numru mhux żgħir tal-ċittadini tar-Renju Unit applikaw għad-dokument ġdid tar-residenza filwaqt li numru sostanzjali ta' persuni diġà nataw dan id-dokument. Fuq il-ġlied fil-Lvant Nofsani, Dr. Abela spjega li l-Kunsill Ewropew laqa l-ftehim mill-ħuq għal waqfin tal-ġlied. Dan fil-waqt li ġimtenni l-impenna l-aktar dialogu ma' sħab internazzjonali biex jibda proċess politiku ġdid. Waqt is-summit ġie kundannat ukoll il-ħtief tal-President tal-Mali. Finalment fuq is-suġġett tal-immigrazzjoni, Dr. Abela tenna li f'sessjoni informali huwa wassal il-pożizzjoni tal-Gvern li se jagħmel minn kollox biex inaqqas l-impatt ta' dan il-fenomenu, dan b'ħidma kontinwa mal-awtoritajiet Libjani anke kontra traffikanti tal-bnedmin.